Il-kodiċi tal-etika jkunu aġġornati għax iż-żminijiet jinbidlu, iżda l-prinċipji ewlenin jibqgħu dawk ta' trasparenza u governanza tajba. Ikkummenta dwar dan il-Ministru Joe Mizzi li għal snin twal serva bħala wib tal-Grupp Parlamentari Laburista. Importanti ħafna. Importanti għaliex iż-żminijiet jinbidlu u qed jitjadatta l-żminijiet tal-lum. U fil-fatt huwa fl-interess tal-pajjiż li l-affarijiet il-kodiċi tal-etika jinbidlu għaliex iċ-ċirkostanzi jinbidlu. Il-kodiċi tal-etika aġġornati lu jkun segwit minn frar li għadda u huwa bbażat aktar fuq prinċipji u valuri. Il-Ministru Mizzi għamela ċara li regoli bħal dawn jitibu l-ħidma bejn il-membri tal-Kabinett. Anki bħala teamwork għanajt il-Kabinet u importanti li hemm dar kodiċi biex wieħed kun jaf il-linji fuq xiex li għandu jimxi, mhux wieħed jimxi mod u li jimxi mod ieħor, ma dawn huma importanti. Importanti kemm fl-interess tat trasparenza biex kulħadd wieħed kun jaf x'huma limiti tiegħu u fejn għandu kif għandu jimxi. Il-kodiċi aġġornati jinkludi artiklu li jippermetti Ministri u Segretarji Parlamentari li jaħdmu fil-privat. Dan biss jekk il-Kabinett jiddeċidi li dan ix-xogħol ikun fl-interess nazzjonali. Għalkemm il-kodiċi tal-etika approvat 20 sena ilu ma kellux klawsola simili, kienu bosta tal-ministri li tul is-snin kellhom impjeg b'mod partikolari bħala lecturers l-università. Illum l-affarijiet qegħdin isiru b'mod aktar trasparenti. Anki wkoll illi fl-interess tal-pajjiż hemm ċertu affarijiet illi fl-interess tal-pajjiż iż-żminijiet tal-lum għandhom jistgħu jingħataw permess biex ċertu affarijiet jistgħu jsiru. U dik hija importanti ħafna, però trasparenza importanti kulħadd jaf x'inhu r-responsabilità tiegħu kif għandu jimxi.